Malta għandha tkun ċentru għall-innovazzjoni fis-settur ta' teknoloġija marbuta mal-aspett mediku biex igawdu nies fil-komunità u l-industrija innifisha. Dan saħqu il-Prim Ministru Roberta Bela kif indirizza l-Malta MedTech World Summit li laqqa bosta investituri u kapijiet eżekuttivi ta' kumpaniji ta' teknoloġija fil-qasam mediku. Il-Prim Ministru innota li pajjiż għandu bażi soda f'dan l-aspett permezz ta' investiment kontinwu fil-qasam tas-saħħa u l-infrastruttura teknoloġika ta' servizz mill-aqwa għall-pazjenti. Dr. Bela stqar li s-settur tal-medtech huwa niċċa ekonomika oħra f'pajjiżna, settur li huwa eżempju ċar tal-qalba diġitali li bħalissa dejminna pajjiżna u fil-qasam tas-saħħa qed tkun imsejħa bħala e-health b'servizzi diġitali li jkunu marbutin mas-saħħa. Il-Prim Ministru sostna li pajjiżna jilqa' investituri b'kumpaniji speċjalizzati u innovattivi li bis-servizz tagħhom anke jagħtu l-aqwa kwalità tal-ħajja liċ-ċittadini. Dr. Bela nota li dan jaqgħad mal-fatt li għall-Gvern il-kura tas-saħħa mhijiex privileġġ iżda dritt garantit għal kull ċittadin. Il-Prim Ministru stqar li għal din ir-raġuni se jibqa' jsir investiment biex tingħata l-aqwa kura ta' kwalità għan-nies. U qal ukoll li dan is-settur iservi ta' opportunità min qed ifittex karriera ta' kwalità u għal pazjent li jagħmel użu minn dawn is-servizzi. Kien f'dan il-kuntest li l-Prim Ministru aċċenna li Malta trid tkun fuq quddiem fl-innovazzjoni marbuta mas-settur mediku. Innota li f'pajjiżna dan diġà qed iseħħ anke permezz ta' riċerka u l-innovazzjoni fil-qasam tal-farmaceutika u fis-sistema ta' robotika f'operazzjonijiet li qed isiru fl-isptar Mater Dei. Qal li l-fatt li pajjiżna jirrispondi b'mod effettiv ħafna lejn qafas regolatorju dinamiku f'din l-industrija ifisser mhux biss li Malti hija miftuħa biex toffri l-aqwa ambjent għal dan l-investiment emerġenti, iżda juru wkoll li pajjiżna jissalvagwardja l-kwalità tal-prodott marbut mal-aspett tal-innovazzjoni u t-teknoloġija fis-settur mediku. Hawn innota s-sem tal-Awtorità Maltija tal-Mediċini. Il-Prim Ministru temm jirimarka li pajjiżna tiwassal għal professjonisti ta' kwalità fl-aspett mediku permezz tal-Università ta' Malta u l-Campus Fawdex tal-Queen Mary University of London.